Malta kważi laħqet livell ta' kriżi fejn jidħol iż-żibel. Għal dan l-editorjal ta' Times of Malta kif issemma kif pajjiżna għandna problema serja fejn jidħol il-ġbir tal-iskart, dan apparti problema amministrattiva li qed tħalli ammont ta' żibel barra fit-triq. Itqal kif apparti li pajjiżna mhux ilaħħaq mal-iskart minħabba żieda kbira fil-popolazzjoni, dan mhux qed jinġabar kif suppost u qed jitħalla ħafna żibel barra, xi ħaġa li mhux biss qed taffettwa l-estetika ta' pajjiżna imma wkoll is-saħħa pubblika u l-kwalità tal-ħajja tagħna. Fl-editorjal intqal li minħabba li preżentament għandna sitwazzjoni ta' iffullar speċjalment f'ċerta żoni ta' pajjiżna, hemm bżonn li jitħaddem mudell ta' tindif bħal dak ta' Londra u New York fejn anki jekk hemm popolazzjoni urbana kbira, xorta waħda l-iskart huwa kontrollat. Iżda ġie spjegat li jekk f'ċerta żoni mhux ser jiżdied il-ġbir taż-żibel, il-problema ser tkompli tintensifika bi kbir. It-Times semmet ukoll kif bosta kunsilli madwar Malta jinsabu frustrat immens bil-mod kif qed jinġabar l-iskart. Bit-Times semmu wkoll l-idea ta' sindku nazzjonalista Noel Muscat li f'kull binja residenzjali ta' appartamenti għandu jkun hemm kmamar apposta li jkunu forma ta' storage għall-istess żibel minflok jispiċċa jintrema barra fil-ġurnata ħażina. L-editorjal semma wkoll kif għandu jkun hemm capping fuq ammont ta' appartamenti għal kiri f'ċerta żoni. Apparti minn hekk, l-editur saħaq li hemm bżonn aktar edukazzjoni dwar ir-remi tal-iskart u kif ukoll kampanji aktar effettivi rigward din il-problema. L-editorjal għalaq billi appella lill-gvern sabiex jieħu din il-kriżi bis-serjetà għaliex kapaċi ġġib pajjiż arkubteħ fost żieda ta' firien, ħmiġ u mart li jista' jiġi kkawżat minħabba l-iskart li jiġi ġenerat.